Kważi il-Maltin kollha jaħsbu li l-Gvern qed jilqa' s-sitwazzjoni tal-Coronavirus b'mod pożittiv. Dan joħroġ minn stħarriġ ta' Times of Malta li jgħid kif 66% għandhom fehma pożittiva ħafna, filwaqt li 25% għandhom fehma pożittiva, biex total ta' 91% jemmnu li l-Gvern Mexa Tajjeb waqt din il-pandemija. Mill-istħarriġ joħroġ ukoll li huma 1% biss li jħossu li l-Gvern mhux jilqa' s-sitwazzjoni b'mod tajjeb. L-istħarriġ juri wkoll li fl-aħħar 6 ġimgħat l-appoġġ tal-poplu għal mod kif il-Gvern qed jamministra s-sitwazzjoni tas-saħħa laħaq aktar minn 90% b'mod konsistenti. Fuq nota ekonomika 72% iħossu li l-Gvern qed jamministra s-sitwazzjoni ekonomika b'mod tajjeb ħafna, żieda fuq is-67% rreġistrat fl-aħħar stħarriġ, dan filwaqt li 35% esprimew fehma pożittiva u 37% fehma pożittiva ħafna. Il-perċezzjoni pożittiva tan-nies f'Malta żdiedet b'5% meta mqabbla mal-istess stħarriġ li sar 15 ilu. Dan l-istħarriġ juri li l-miżuri li ħall-Gvern fosthom dawk li salvagwardjaw is-saħħa pubblika imma wkoll dawk ekonomiċi qegħdin jintlaqgħu tajjeb u jħallu l-frott. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.